Id-deputati nazzjonalisti Xarlo Bonnici u Fredrika Zoppardi ma jaqblux mad-divorzju f'Malta għax qalu tfal ikunu aktar vulnerabbli għal mart mentali, għal faqar, jabbużaw aktar mid-droga u jistrieħu fuq is-servizzi soċjali. Id-deputat Laburista Owen Bonnici qal li kulħadd hu favur il-familja għaliex il-familja hija l-qofol tas-soċjetà u tagħti stabilità meħtieġa biex pajjiżna jimxi l qudiem. Madankollu qal li hemm familji li għaddejjin minn diffikultajiet u l-messaġġ tal-Parlament għandu jkun li l-familji f'diffikultà għandna nagħtuhom l-għajnuna għal Owen Bonnici. Id-deputat Laburista qal li huwa favur id-dħul tad-divorzju f'Malta. L-istess id-deputat Laburista Michael Falzon huwa qal li mhux qed issir referenza bejn separazzjoni u divorzju, tkellem fuq il-valuri reliġjużi u kif dawn qegħdin f'kull wieħed u waħda minnha. Madankollu d-diskussjoni fuq id-divorzju għandha tinżamm separata u bħala stat lajk għandna obbligu li nżidu drittijiet ċivili. Sa dan it-tant matul dan l-istess dibattitu d-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando ħassu urtat bil-kummenti li kien għadu kemm għadda Xarlo Bonnici. Nistqar li inħoss li dan is-suġġett mill-aktar importanti ġie impost fuq il-poplu u fuqna b'mod inġust. Moment, point of order l-Onorevoli Pulicino Orlando. F'dan il-ħin Jeffrey Pulicino Orlando għam u wieġebek. Bodri ma naċċettax dal-Parlament li xi ħadd jiġġudikani li jiena qed nimxi b'mod skorrett politikament għax mhuwiex il-każ. Jiena kelli kwalunkwe dritt u nitlob il-protezzjoni tas-sedja. Ma naċċettax dit tip ta' argumentazzjoni minn kollega tiegħi.